Immaġina li min ħadmek jagħtik pinzell biex taħdem bih, l-aħħar mudell, l-aħjar wieħed, imma trid tużah bil-fors u għal kollox. Biex tisboħ bih, biex tbajjed il-ħitan, biex tbitter, tikteb bih ukoll, tagħmel xarek, imma mbagħad trid tikol bih u tibqa' tużah sa filgħaxija. It-teknoloġija hija tajba meta użata bil-għaqal sabiex issaħħaħ is-servizz u tipprovdi esperjenza edukattiva aħjar. L-edukatur bħala professjonist għandu jkollu l-għażla li jiddeċidi hu li huma l-aħjar għodod għall-ħtiġijiet tiegħu, għall-istudenti tiegħu u fil-ħin tax-xogħol tiegħu. Għaliex l-aħjar għodda mhux dejjem tkun dik ipprovduta, għalhekk l-MUT ser tkompli taħdem sabiex it-teknoloġija bħal kull għodd oħra tkun għas-servizz tal-edukazzjoni u mhux bil-kontra. L-Unjin tal-Għalliema taħdem għalik, tiddefendik u torganizza l-professjoni tagħna.